din hija raba sena li qed isir dan il-proġett Poetry on Film bisħabejn il-Fondazzjoni Valletta 2018 u Inizjamed. L-idea hi li kull sena jiġu ikolna għażla films tal-poeżija. U issa jispjegawlkom aħjar Adrian u Keith x'qed infissru b'dan u x'għandna f'moħħna. Din is-sena kif tafu l-poeżiji li nażlu minn Emmanuel Mifsud li huwa l-konsulent tal-proġett huma ta' Maria Gregana do Victor Fenek. Mażla sabiħa ta' poeżiji li naħseb kellkom ċans ukoll tagħtuhom daqqatajn, x'kien hemm kurzita kbira għal dawn il-poeżiji. Se nibdew b'Adrian, mbagħad insomma f'idejkom mbagħad. Grazzi. Ok, mela jien se nitkellem illum mhux għax għandi esperjenza ta' films, assolutament. Ġifieri l-esperjenza tiegħi hija fil-qasam tal-letteratura u iktar speċifikament fil-qasam tal-proġetti nifsu tal-Festival Mediterraneo tal-Letteratura ta' Malta. U l-esperjenza li ksibna matul dawn is-snin kemm il-Fondazzjoni Valletta 2018 u kemm Inizjamed. F'dan il-proġett jisajlu għaddej numru ta' snin u nixtiequ li norjentaw il-films li jisiru f'direzzjoni partikolari ħafna. Ġifieri aħna nixtiequ li l-films ikollhom bħala il-protagonista tagħhom il-poeżija. Issa il-verità hi il-poeżija m'għandix bżonn films. M'għandix bżonn mużika, m'għandix bżonn natturi, m'għandha bżonn xejn. Poeżija qiegħda hemm waħedha u tgħix waħedha mingħajr problemi ta' xejn. Jekk hemm poeżija li għandha bżonn xi ħaġa, magħha jfisser li għandha problema dil-poeżija li waħedha mhix biżejjed. Imma fl-istess ħin nistgħu ngħidu li l-film hija il-film huwa l-ogħla forma ta' poeżija. Fis-sens li ħafna drabi film joffri dak kollu li nistgħu nimmaġinaw li tista' toffri l-arti tal-bnedmin. Ġifieri il-film film jagħtik il-immaġni, jagħtik l-azzjoni, jagħtik il-kulur, jagħtik il-kelma, ħafna drabi jagħtik il-mużika, jagħtik kollox l-ogħla forma ta' poeżija prattikament. Jew l-aqwa forma ta' poeżija. Ħammu lura pass żgħir lejn il-poeżija. Mela, l-iskop tagħna llum huwa illi jiena u Keith li ġej mid-dinja tal-poeżija, mid-dinja tal-letteratura, nitkellmu ftit iżjed dwar letteratura. Imbagħad dawk minnkom illi huma iktar fl-arti viżiva biex tikkontribwixxu iktar minn dak il-lat. Għalina t-test poetiku huwa test miftuħ. Hekk isejjaħ Umberto Eco, opera aperta. Letteratura tajba hija biċċa xogħol miftuħa. Miftuħa l-interpretazzjoni, miftuħa għal għajxin indipendenti u autonoma tagħha. Ġifieri it-test letterarju jabita fl-ispazju indipendenti u autonomu tiegħu. F'dak l-ispazju jammar it-test poetiku. U ma jibqax l-ispazju individwali tal-poeta jew tal-poetessa, ma jibqax l-ispazju individwali ta' dak il-pajjiż, jew ta' dik il-letteratura, jew ta' dak il-ktieb, jew ta' dik is-serata, imma jimraħ li lin minn dawk il-konfini kollha possibbli. Għaliex, għax il-poeżija ma teżistix fuq il-karta jew f'moħħ minn kitiba, imma teżisti fina li naqrawha, bħalma se nagħmlu llum, Maria Gregana għadu. U Viktor Fenek mhumiex hawn, il-poeżija tagħhom qiegħdaw u dik il-poeżija tagħhom saret il-poeżija tagħna. Il-kol kemm aħna bil-modi differenti tagħna. Issa kif dan il-ftuħ tal-poeżija se jittrasforma ruħu f'immaġni dak waqsam li ma nistax nitkellem fuqu. Nista' nitkellem biss fuq l-esperjenza tiegħi naħdem ma' mużiċisti f'pajjiżi differenti. Imma qabel ma nasal dik nixtieq ngħid propi xi ħaġa fuq id-dimensjoni tal-ħoss. U din hija xi ħaġa oħra li nixtiequ ninsistu ħafna fuqha fil-films illi jiġu kkommissjonati din is-sena.
Issa ċertu punt f'dawn l-aħħar 20 ta' snin, snin rajna fil-prattika l-marginalizzazzjoni tal-poezija ejja ngħidu hekk kif inhi. Jiġifieri, jekk inti tikteb il-poezija, isek m'intix kittieb jew kittieba jien nikteb primarjament poezija jisni ma neżistix fil-letteratura fil-verità. Dawk il-kittieba li jeżistu huma dawk li jiktbu l-proza. U mhux dan mhux fenomenu Malti biss, dan huwa fenomenu internazzjonali. U fenomenu li Jonathan Culler jikteb fuq u li studjużi oħrajn jikbu fuq li kitbu dwar it-teorija letterarja u dwar il-letteratura, dan mhuwiex iż-żmien tal-poezija. Assolutament. Almenu il-poezija fis-sens ta' dak il-ktieb jiena ġibt ktieb miegħi ta' Maria Greganado skont Eva. Hemm dimensjoni, hemm sfera li fiha l-poezija. Tisaf saħita, verament sejra minn għaddeja minn esperienzi interessanti. Id-dimensjoni tal-ħoss. Id-dimensjoni tal-ispettaklu, tal-moment, tal-eżekuzzjoni fuq il-palk, jew quddiem in-nies. Hemmhekk il-poezija. B'saħħitha. B'saħħitha. Ma tmurx quddiem barra minn Malta tagħmilha f'ċerti pajjiżi speċjalment il-pajjiżi Anglosassoni, mhux biss imma speċjalment Anglosassoni, tmur għall-qari ta' rumanzir jew ta' novellier jew ta' novellira. Imma f'ħafna pajjiżi hija l-poezija li hija biex ngħidlek ir-reġina, jena fejn tmur l-Amerika Latina jiena rajt in-Nikaragwa. Kun hemm elfejn ruf ġo pjazza fil-miftuħ, min jistri fuq ir-rota, min bit-tarbija fidu, jisimgħu l-poezija. U poezija bil-Malti fost l-oħrajn u b'lingwi oħrajn. Primarjament bl-Ispanjol naturalment, ma ċe għad fadal, għad għaw, un naħseb li fl-Europa kibret. Din l-attenzjoni kbira għall-esperienza tal-kelma bħala ħoss. Issa qed ngħidilna x'jien naħseb jienu ħafna nies, aħna f'Inizja meta aħna fil-Festival Mediterraneo tal-Letteratura Maltija naħsbu li dan għandu jkun fattur importanti fil-films. Tal-poezija li qed nikkummissjonaw, la darba dawn huma films tal-poezija. Jekk hemm din id-dimensjoni li qed għandha hija importanti, jien niftakar l-Oliver Frigeri meta konna studenti l-Università jinsisti ħafna fuqha. Il-dimensjoni tal-ħoss, il-dimensjoni tal-ħoss. Ħafna drabi aħna naqraw poezija hekk. Imma l-esperjenza vera tal-poezija hemm mhix dik. Hija il-ħoss li jinsema. U jien sirt nuħu gost it-tema, meta ma nkunx waħdi u ma jkun hemm ħadd li jista' jinkwieta fuq is-sanità mentali tiegħi. Noqgħod waħdi litterament naqra l-poezija li lil nifsi. Nismagħha ta' ħadd ieħor, pereżempju bħalissa fissajt fuq dal-poet Indjan jismu Ashok Vajpayee, għandu poeżija mill-isba qed naqrahom bl-Ingliż, naturalment, immaġina bil-lingwa oriġinali kemm huma żbieħ. Imma id-dimensjoni tal-ħoss. U allura fil-fema tiegħi, jekk se jkun hemm kelma fil-films, f'daw il-films, jien naħseb dik il-kelma trid tkun il-kelma tal-poezija. Qabel biżna xi slides u biżna xi slides għax nixtieq nuri konfirm li lili laqatni ħafna bil-limiti kollha tiegħu. U rejneħ sentej jew tliet sen ilu jidher li għandhom in-don. Imma issa niġu għalih iktar tard. Pass lura kjużbu. Naħseb li hemm aspett ieħor li huwa interessanti fil-film, fil-poezija, probabbilment anke fil-films, imma se nazzarda mpaċpaċ fuq hekk. Għalija l-kelma tensjoni importanti. U din hija xi ħaġa li dejjem niddiskuti mal-mużiċisti meta naħdem mal-mużiċisti. Fil-poezija għalija hemm essenzjalment tensjoni. It-tensjoni tinħoloq bejn il-ħsejjes tal-kelmiet u bej it-tifsiriet differenti li daw jissuġġerixxu jew il-konnotazzjonijiet li jissuġġerixxu. Dawn għalija importanti ħafna. U l-esperjenza ta' daw l-aħħar snin tiegħi bħala xi ħadd li jikteb il-poezija naħseb verament ikkonfermadi. Ninduna li uħut mill-iktar poeżiji li jkellmuni fuqhom in-nies huma dawk li fihom din it-tensjoni, din l-istramberija, dan il-kuntrast, dan il-konflitt. Forsi f'kelma waħda din it-tensjoni. Il-letteratura bħala tensjoni. Jogħġbok?
Allura, jien ma nistax nitkellem fuq it-tieni punt, imma l-ewwel punt nixtieq nitkellem fuq meta naħdem mal-mużiċisti, dejjem nibdilhom bdin in-nota, speċi dejjem ngħidilhom isma', jiena m'hiex bniedem tal-mużika, u verament m'hiex bniedem tal-mużika, azzardajt nipprova nitgħallem il-pjanu numru ta' snin ilu għax minħabba rabta personali ma dal-pjanu li kien ta' ħabib tiegħi, insomma, li miet, eċetera, eċetera. U kienet esperjenza sabiħa u fallimentari għax m'għandix il-ħiliet tal-mużika assolutament. Però nemmen illi jekk se nitilgħu u jekk se mor quddiem in-nies jiena u mużiċist jew mużiċista. Ma naħsibx li u għandu jsegwi lili jew jien insegwi lilu, ma naħseb li għandu jkun hemm tensjoni bejnietna. Jiġifieri jekk ġejja kanzunetta ta' mħabba u da jibda jdoq li l-kitarra Spanjola speċi ta' li qed tgħidlek uj ġejja poezija ta' mħabba speċi. Hemmhekk naħseb li tlif tilqalep ulġ bejna. Imma jekk ikun hemm tensjoni, jekk ikun hemm mużika li toffri interpretazzjoni oħra kważi tal-poezija tiegħek. Jekk il-poezija donna tikkummenta dwar il-mużika li għaddejja u dawn mhumiex ovvji, ir-relazzjoni ta' bejniethom mhijiex ovvja, għalija dik interessanti. Bħala eżempju ta' dan nixtieq nurikom mbagħad il-video dalwaqt il-video ta' Jasmin Fedda Animin Into Dawn. Għax hemmhekk probabbilment uħut minnkom billi raħ fil-festival jew raħ wara l-festival jafu għax ixet nejt, ma bazzikament il-poezija qed titkellem dwar it-tawmin b'mod metaforiku ħafna. U l-film joħloq immaġni parallela ta' parentesi tawmin, imma anki dawn huma tawmin kważi tista' tgħid metaforiċi. Allura li hemm tensjoni mill-isbaħ bej daw iż-żewġ narrattivi, għandek narrattiva u narrattiva għaddej ma ġemm xuxi, mhux ovvja, imma hemm tensjoni interessanti bejniethom, issa taraw. Xtaqt ngħid ukoll, forsi stajt ta' fil-bidu, imma l-poezija għalija hija mhux dak li tgħid ma l-mod kif tgħidu. Il-poezija mhix dak li tgħid ma l-mod kif tgħidu. Jiġifieri jien żgur minn issa nkun l-ewwel wieħed li nikteb poezija ta' mħabba. L-isfida mhix dik. L-isfida mhix li tgħid ċaġa ġdida dwar l-imħabba fil-fema tiegħi. L-isfida hija li tgħid xi ħaġa dwar l-imħabba b'mod ġdid. Jiġifieri il-forma li qed tuża, il-mod kif qed tuża l-kliem, il-mod kif qed tuża s-silenzju, il-mod kif qed taqta' l-kliem, il-mod kif qed tuża kliem jissorprendi, kliem li ma tistenniex, kliem li qafsad, kliem użat b'mod stramp. Naħseb li dik hija l-sfida tal-poezija li tuża b'mod mhux tas-soltu. Il-lingwa tuża l-lingwa b'mod mhux tas-soltu. Il-kontenut huwa riżultat ta' dan. Sa m'aritx ngħid ereżiji, imma essenzjalment għalija dik hija l-essenza tal-poezija. Il-mod kif tuża l-kliem. Għax inkella x'jibqa'. Ġifieri inti taqra l-Dunkarn biex titgħallem l-istorja ta' Malta, biex titgħallem dwar l-assedju l-kbir. Ħataqra l-Dunkarn biex taqra speċi titgħallem dwar l-assedju l-kbir, jew dwar il-Malti, jew dwar il-maternità, jew dwar relazzjoni bej l-aħwa. Jew dwar il-gwerra, ħataqra l-Giuseppe Ketkuti biex titgħallem dwar it-tieni gwerra dinjija f'Malta, għandek bżonnu. Taqra storiku, xogħol ta' storiku, jew storika. Jiena naħseb li taqra l-poezija ta' Giuseppe Ketkuti jew Don Franz Kamiller dwar it-tieni gwerra dinjija biex ikollok esperjenza. U dik l-esperjenza ġejja mill-mod kif huma jużaw il-kliem fil-film. Kif se taraw dan il-film, Animin Into Dawn, il-film, il-poezija verament insab fil-qalba ta' dan il-film. Fil-qalba net ta' dan il-film. M'hemmx biss il-poezija, però
Il-poezija hija il-punt ewlieni tal-film kollox iħares lejn il-poezija, kollox jipprepara l-poezija, kollox idur ma' din il-poezija partikolari. Mhix sempliċiment punt tat-tluq, speċi inti bdejt bil-poezija mbagħad tagħmel xi ħaġa oħra. Mhijiex sempliċiment ispirazzjoni, le il-poezija ħadd ismagħha, ħadd uħgost biha, ħadd tema, ħax-xomma, ħadd saħrek il-poezija hija kollox f'dan il-film, fil-film tiegħek. U dan il-film jeżisti għax teżisti din il-poezija. Issa, fis-snin li għaddew f'dan il-proġett illi qed naħdmu fuq tal-films tal-poezija, jien għalhekk qatt ma ngħid il-film film fuq il-poezija. Jien dejjem ngħid film tal-poezija. Sa nistgħu ma naqblux fuq il-kliem ma is-sens ta' din il-frażi naħseb tifhmuh, dan huwa film tal-poezija. Dan huwa ċertament film tal-poezija. Kieku m'hemmx dik il-poezija, kieku m'hemmx żgur din dan il-film. Fis-snin li għaddew il-films li saru li uħud minnhom kienu verament artistikament żbieħ. Imma il-poezija ma kienieċ ċentrali. Kienet ispirazzjoni, kienet bidu, kienet punta riferiment, imma mhux ċentrali. U aħna nħossu li qabel ma nibdew nikkreaw films tal-poezija li forsi esperimentaw bil-poezija, l-ewwel irridu nibdew bil-impoġġu l-poezija fin-nofs. U verament fil-qalba, insomma dal-punt naħseb li għamiltu ad nauseam issa. Hemm xi ħaġa oħra wara? Eħe, kemm inżejt ukoll illi din it-tradizzjoni ta' films li se nuru llum fosthom Eminent Dawn, manki l-oħrajn, pereżempju l-films Norveġiżi li se nuru, mhux biss tinstem għall-poezija u l-poezija hija fiċ-ċentru, ma ħafna drabi tinqara mill-poeti. Ġiri, jiena nimmaġina l-Marija Greganado taqra l-poezija tagħha. Apparti li Marija taqra tajjeb. Issa nafu, mhux il-poeti kollha jaqraw tajjeb. U Malta nafu minnhom ma' dawk il-poeti illi jiktbu poezija stupenda. Imma mbagħad l-eżekuzzjoni tagħhom, il-qari tagħhom, mhux dejjem jirrifletti ir-rikkezza kollha u l-multidimensjonalità kollha tal-poezija tagħhom, imma dik qisha arti oħra. Però xorta hemm ċertu valur, hemm ċerta autentiċità f'dik il-vuċi li qatt ma tista' poġġi xi ħaġa tissostitwi qed poġġi xi ħaġa minn floka. U għandna ġenerazzjoni ta' poeti, il-ġenerazzjoni ta' snin 60, illi qed jikbru fl-età. U naħseb li għalina pereżempju kien importanti li fis-sajf li għadda meta ara Daniel Massa, kien hemm Daniel Massa fuq il-palk. Issa Daniel Massa mhuwiex l-aqwa arrej, l-ew l-aqwa attur tad-dinja, imma dak Daniel Massa hu kitiba Delli Mara u nixtieq nisma' Daniel Massa jaqra Delli Mara. Avolja forsi Albert Gatt jaqra aħjar u nixtieq nisma' l-Albert Gatt jaqra wkoll, imma dak din hija opportunità unika biex nisma' lil Daniel Massa. F'din it-tradizzjoni ta' film tal-poezija li qed nipparteċipaw fi aħna bħala inizjament. Normalment ikun il-poeta, tkun il-poetessa li taqra x-xolta. U sikwiet ukoll ikun hemm introduzzjoni, ikun hemm qisu diskussjoni jew riflessjonijiet tal-poeti fuq il-poezija tagħhom. Eħe, forsi x'taqt inżid ukoll. Waħda mill-affarijiet li forsi nistgħu nesploraw bil-mużika, jew bil-ċinematografija bil-film, hija l-kuntesti differenti li fihom tagħmar dik il-poezija. Jiġifieri waħda mill-poeziji ta' Marija Greganado li se nippreżentalkom jiena, pereżempju tinqeda bil-lingwaġġ tal-lob ta' tfal, Longi Onġi Onġella. Sikwiet Marija Greganado pereżempju tuża l-lingwaġġ tal-kultura klassika Griega, referenzi għal-mitoloġija, referenzi għal-ġbijat. Dawn huma kollha kuntesti
dimensjonijiet jew aħjar saffi li fihom tabita tagħmel dik il-poezija. U dik tista' tkun idea għal min qed jinteraġixxi ma' dik il-poezija bl-arti viżiva, naħseb jiena. Ok? Naħseb nisaw naraw il-film, fil-bidunet, skużawni. Komnina li għal il-film poġġejtu wara jien, ma' mill-jeder, ma' mill-ċek. الإنسان يولد دائماً وهو توأم توأمه الأقوى والأقدر هو الموت الذي يولد معه ويكبر ويشب معه وينضج معه ويشيخ أيضاً معه لكنه بالأخير يقتله وكل إعداداتنا لهذه الحياة كل الاستعدادات الهائلة هي استعدادات لشيء لن يحدث يعني في الحقيقة لأن البداية هي دائما حاملة في داخلها في أحشائها النهاية والبذرة التي تلقى في الأرض هي بذرة الموت وكل ما نتقدم بالوقت نحن نمضي إلى هذا الموت إلى هذا الفخ أكتب الشعر لأن لي عقائد موجعة لا أستطيع التعبير عنها إلا بهذا النمط من الكتابة أعتقد أن أسمى ما يحاوله الشاعر هو تقديم ذاته للقارئ يولد الإنسان وفي فمه اسم قاتله ومن يد إلى يد يدار به في فجر البيت تحت القنديل الكاذب في على النخلة حيث شمسه الوشيكة تضيء له صرخته والتقاء حاجبيه وحيث أياد كثيرة تفتح له ممر الهواء السري القاسي ليعبر مختوماً بنقش هلال الدم قبضة نار صغيرة في لسانه الذي يوشك ولا يستطيع على اليمين أبوه يفتح له صناديق فارغة ويهمس خذ كنزك المنهوب وعلى الشمال أمه تدس بين يديه عقارب الوقت وتأمره وحيدي لا تكبر لكنه في غفلة منهما يولد ومعه أشبه الناس به ويشبان معا هو وأخوه الموت صديقين في فجر البيت الكاذب تحت القنديل الكاذب Jien vera jomozjonani dal-film, immensament jomozjonani. Fil-bidu donnu jagħmel dak kollu li aħna hawn Malta f'dawn l-aħħar snin dejjem ipritkajna. Tħallix lill-poeti jitkellmu dwar il-poeziji tagħhom.
għax jispiċċaw jimmonopolizzaw il-proprjetà pubblika tal-poezija. Imma mbagħad xi tip tal-poezija jiena tkexkixni, jiġifieri għalija poezija mill-isbaħ u tibqa' tkexkixni kull darba li nismagħha minkejja li smajta ħafna drabi u rajta ħafna drabi. Però mbagħad li kexkixni wkoll lili personalment huwa l-interazzjoni, t-tensjoni sabiħa bejn iġbiħat u l-poezija. Nirrepeti, jemmi iġbini dem tal-arti viziva, ġviri jaff dak li rajna huwa klixe kbira, jaff dak li rajna sar miljon elf darba qabel, dak affarijiet li normalment inxommu għom meta jiġru fil-poezija. Meta xaħat jiġi qoddimek poezija, jgħidlek ktibti poezija, speċi vera kontent biha, mbagħad tinduna kif taqra l-ewwel sentenza tgħid l-ewwel vers tgħid il-ladi rajt miljon bħala. Ma hemm xejn ħażin fl-esperjenza li ġarbet imma il-poezija sfortunatament ma tirriflettix użu innovattiv tal-lingwa. Jaf hemm dil problema f'dar film, imma li hija għalmenu m'hemmx sempliċiment riproduzzjoni tal-poezija f'immaġni jew dbejjit mill-poezija illi jimmarġinalizza biex ngħid hekk. Ok, għandkom xi kummenti fuqha? Jien niftakar li dak kont rajtu fil-festival imma nsejtu. Jiġri se ngħaddilek il-kumment tiegħi bħala persuna li qisni qed nerġa' nara għall-ewwel darba. Jien ħassejt li kelli qisu tliet frekwenzi bħala viżwal u bħala smih li qisni rrid noqgħod attent għalihom. Jiġri kelli naqbad u nħares lejn l-immaġni u nieħu dak li qed ittini l-immaġni. Imbagħad kelli naqra l-versi u nifhem dak li qed naqra u kelli l-lingwa barranija. Ġvrina bħala filmat ħanejlek eħe l-poezija hemm mieda, però naħseb li jirnexxieli napprezza u nħoss dak li qed inti tkexkixni li kieku kelli nerġa' narah u nerġa' narah. Ġifieri jiena ħassejt niqisni kont assedjata minn ħafna sensi, ma nafx kif naqbad nis. Minn ħafna stimoli. Eżatt, dik. U jien inħossni l-istess, kull darba li narah inħossni l-istess, xorta. Minn kejja li nafx inu ġej, xorta. Għandkom xi kummenti fuq xi reazzjonijiet? Li użguru li l-immaġnijiet per se bidhom huma poezija. Ġifieri kien hemm dawk iż-żewġ narrattivi għaddejjin. Dik għarajta. Ħaġa żgħira li nnotajt jiena li interessatni fil-viżwal kien illi kien hemm ħafna affarijiet doppji. Allora dawk qishom joħolqushom bħal reżonanza mal-kliem. Tfakkarni fil-pittura ta' Van Gogh fejn il-kamra tiegħu, fejn ħafna affarijiet fil-kamra li huma doppji, żewġ siġġijiet, żewġ inkwatri, illi fil-waqt li dawk juru l-fatt li dak l-artist xtaq li jkollu partner f'dak il-każ li ma kellux. Allora qed joħloq spazju għal dik il-persuna oħra li hu jixtieq tidħol f'ħajtu u ma kienx hemm. F'dal-każ qisu bil-kontra qisha tkompli żżid l-idea ta' tewmin. Żewġ għasafar, żewġ kabini li għaddejjin bil-cables. Kien hemm numru ta' episodji osra fej din l-idea ta' tewmin qisha ġiet ħarġet mill-viżwal. Imma ovvjament mhux mill-lat uman. U li hemm sabiħa li huwa li l-kabini meta jidru f'xeni differenti
dejjem jidru f'relazzjoni differenti ma' xulxin, jew joqorbu lej xulxin, jew jitbedu minn xulxin, kuluri differenti, tużalek slow motion speċi biex jitbedu bil-mod jew. U anki l-asafar, dawk l-asafar kbar sbieħ niftakarhom, naħseb li rajt bħalhom l-Uganda. Imma hawnhekk qegħdin, jekk niftakar so qegħdin li raqgħu hekk il-Highlight Arts li jipproduċu daw il-films dejjem jaħdmu f'żoni ta' konflitt. Allura għandhom ħafna films ambjentati f'Sirja, Kurdistan, l-Iraq, l-Afganistan, jidher li xi ħaġa fil-Balkani wkoll. X'kumment joħrajn? L-istajt n-nota l-poezija l-kemm hija waħda negattiva mill-użu tal-kliem tagħha, l-immaġini kienet pjuttost waħda pożittiva, kien hemm ħafna dawl u dak il-kuntrast jisu jam iktar jtik dik l-esperjenza li hekk l-iktar dwar il-ħajja li għalkemm dan huwa qed jitkellem fuq esperjenza negattiva jisu ma qatax qalbu u xorta hemm id-dawl f'ħajtu. Hemm l-ilma dak dik ix-xena tal-. Eżatt, eżatt, l-azzjoni nħin kollu ddur anke għax inġab il-kabini jduru. Interessanti. Ċattiħor? Il-poezija rajt rikka ħafna fl-elementi. U għagħobni l-fatt illi l-element tal-mewt huwa sinkronizzat ħafna mal-film. Per eżempju, meta kien hemm dak il-xena fejn qed jiġbed minn taħt bilgħu x'qed ngħidulu ta' żewġ kabini li qed jikkrossjaw maġuġin hemmhekk ħareġ ħafna l-effett li hemm l-effett tal-oli li l-oli jwassal għall-mewt. Anke meta kien hemm dik ix-xena ta' żewġ papri rashom l-isfel. Hemmhekk ħareġ ħafna is-sens ta' diqa, is-sens ta' hekk li jisu wasal il-mument li ħallu din id-dinja. Naħseb il-film rajtu ħafna sinkronizzat mal-poezija f'dan l-element. Waġbitna ħafna l-mata kif irrappreżenta il-poezija. Interessanti li inti u Rachel tajt? Rachel jew Rachel? Rachel. Dak li qed tgħidu inti u Rachel huwa kważi oppost. U naħseb li t-tnejn għandkom raġun jien personalment. U naħseb dik hija l-multidimensjonalità jew l-multipliċità tal-poezija u tal-films, tal-iktar u iktar films ovvjament li jaħdmu fuq f'diversi insomma arti. X'qatt ieħor? Bħala film rajtu fih dak kollu li kont tiddeskrivi inti fil-fatt il-viżwali ħafna iktar b'saħħi ta' mill-kelma. Allura li għamlet id-direttriċi żammet kollox kalm ħafna l-kamera bil-kemm titħarrek li kien hemm jiċċaqlaq l-affarijiet ta' ġol frame u meta kien hemm potenzjal li kien qed jiċċaqlaq ħafna bil-aġla użat slow motion. Plus viżwalment kien hemm ħafna ripetizzjoni wkoll id-dualità li tiġa semmejna l-kabini, l-storks. Però mbagħad kienu interspersed b'shots ta' xi ħaġa wieqfa dik il-balloon li qiegħda wieqfa ma titċaqlaqx, dik kważi still ta' dak ir-raġel fuq il-pont. Biex bekk tat nifs lil poezija biex tieħu center stage. Kien hemm il-viżwali orajt qegħdin hemmhekk qegħdin jikkumplimentaw jinterpretaw dak li qed jingħad. Però ma ħadux over avolja l-istamp ħad tkun dejjem iktar b'saħħitha mill-kelma. Unżit li l-kliem jintqal verament bil-mod. Jiġifieri aħna m'aħniex imdorri naqraw il-poezija daqshekk bil-mod. Imma xorta kif qalet Claire qabel jien għandi eżatt l-esperjenza ngħaddi mill-istess esperjenza tiegħek, xorta ma laħħaqx miegħu il-kliem.
Min kejja li tila kważi kelma kelma, bil-mot il-mot. ċattijħor? Mela, qabel ma nkomplu xtaqt li namlu ħaġa żgħira, nistgħu namlu round ta' ismijiet u ftit jew wis xaġa żgħira dwar diġà introduċejtu lilkom nfuskom dak li tkellimtu billi tkellimtu dwar il-film, ma xaġa żgħira ħafna dwarkom individwalment. Jiena Trevor Borch, il-qasam tiegħi huwa l-arti viżiva, naħdem kemm bil-film, kemm bil oriġinarjament jiġifieri jiena kont trained bħala artist jiġifieri. Fil-media tradizjonali, ġifieri pittura u drawing. Mbagħad ovvjament biż-żmien bdejt nidħol anke fil-digital media. Illum jiena nil-lecturer l-Junior College l-Arti u fil-Digital Arts ukoll. Ġifieri jiena ma nagħmilx distinzjoni bej lapis u karta u kamera u sound. Kull medium li jtini possibilità biex ngħaddi l-messaġġ li nkun irid ngħaddi nużah. Hello, jien Julia, ġejja wkoll mill-ambitu tal-arti, però iktar milli minn bħala storika, nistudja l-istorja tal-arti. Però dan l-aħħar iltajt ma' artist, fis-sens iltajt ma' xogħol ta' dan l-artist, Victor Pasmur, li jagħmel eżatt din l-idea ta' twinning, fej għandek rappreżentazzjoni ta' arti u xi kultant jintroduċi stanzas jew versi fix-xogħlijiet tiegħu. Ekku ma Victor Pasmur. Pasmur għalhem ħafna ma' Ferenc. Infatti tagħmel sens u kellu ħafna relazzjonijiet ma' artisti Maltin li ispira ruħu minnhom. U hekk din il-juxtapositioning għoġbitni ħafna u nixtieq nifhem iktar ftit x'jidħol f'din ir-relazzjoni ta' bej il-kelma u l-immaġini li hemm konflitt kbir jew forsi le. Plus, personalment, dan l-aħħar ukoll qed nikteb iktar poeżiji, però bl-Ingliż mhux bil-Malti, ġifieri. Daqs hekk kollox. Hello, Andrea Delicata, l-isem tiegħi. Inħobb ħafna l-mużika u l-arti, inħobb nesplora fit-tnej li huma, nipprova naqadhom flimkien ukoll fejn nista'. Il-ħbieb tiegħi hemm daħlin fix-xena tal-films. Ġifieri llum vera din il-laqgħa qed narħab verament interessanti għax fetħiet li jisubib ieħor ta' kif tista' tamalga l-arti tiegħek ma' arti viżiva, anke ta' poeżija. Naħseb li. Ma tinniex kollox dwarek. Jiena Wajhri Karal Bartolo. Il-qasam tiegħi huwa wieħed niżda xaqs ma' huwa totalment differenti, jiena graduat fl-istatistika. U bħal se nagħmel MA fil-film studies. Inħobb ħafna nikteb letteratura u l-mużika, għamil disassjon of sinduq mal-banet lokali. U dal-aħħar qed inkun vera ispirat ħafna minn mod tal-kitba. U kif din il-kitba tiġi relatata mal-viżwal. U nixtieq li rajtu din l-opportunità din tal-lum rajtu vera tiftaħ ħafna f'dan l-aspett. Apparti minn hekk jiena qed ukoll nitgħallem biex il-qudiem kitba mirid inżir attur. U naħseb li da qed jgħinna ħafna. Qed nara ħafna affarijiet anke f'din laqgħa tal-lum qed nara ħafna affarijiet jaqdu flimkien li qed nitgħallem fil-film studies, qed nitgħallem mal-iskola tal-atturi u dan rajtu vera qed jomot u jaqgħod ħafna jigsaw puzzle dak li jien nitgħallem. Jina Joan, jina mit-Valletta 2018 Foundation. Jina Claudia, il-letteratura t-interessani, il-film interessani, l-arti t-interessani, però min esperta tal-ebda wahda minna, ġifiri. Ek, nħu pjaċir nisma u nħu nisma l-idejiet tal-oħrajn u. Oġbok il-film? Iva.
Interessanti, però kelli l-istess esperienza ta' Kleli, jina is-subtitles vera ma nlaħħax magħhom, naqra bil-mod ħafna u naħseb ikolli naraħ xi sid-darbi toħra biex forsi napprezzah sew. Però he, mill-ewwel innutajt l-affarijiet kollha l-issemmew speċi ta' stajt nifhem speċi ta' stajt nirrelata magħhom. Claire Zerafa, ġej mill-qasam tal-edukazzjoni. Edha hawnhekk bħala persuna għumli li tħobb l-arti tal-kelma. Edha hawnhekk biex nitgħallem. U jintrigani wkoll il-fatt li nara kif forma ta' arti titħallat ma' forma oħra. Li għan mifsud, jina perit, u l-kors, waqt il-kors, infetħu li ħafna bibin ta' kif nista' nuża ħafna mediums biex nuru d-disin tagħna u infemmuh ukoll. U għalija l-poezija, il-poeta naraħ bħala perit ma jibni bil-klim, kelma, dik l-interpretazzjoni għalija l-iktar. Daw il-films norveġiżi naħseb li se joġbu partikolarment għax hemm kważi dan mhux kważi hemm dan is-sens ta' arkitettura kontinwa. U proprju bil-blittri u bil-kelmiet sa naraw. Kelli dubju għandi x'nu rinkom film wieħed minn daw il-films norveġiżi hawnhekk kemm għandi deċidejt li nifoka fuq wieħed biss għax issa naqblu l-poeżija. Jiena nowel naħdem bħala librar, nħobb naqra. Nikteb, nizzattat, teatru, diplomi u per l-art in ġenerali t-interessani ma ta' nara inizjattiva bħal din kun kurjuż biex nara x'toffri. Għandna t-nejn minn nisa wara? Rachel? Grazie. Rachel Degwara, toġobni l-litteratura. Specialment bil-Malti, naraħ vera lingwa interessanti. Qed nistudja l-filosofija u l-Malti u s-soċjoloġija. U bħalissa qed nipprova nassorbi minn kull meta jiġri madwari għalhekk attendejt. Thank you. Anki inti ma attendix kollox. Andrea Rachel is mistid na speċjali. Huma dandu xjaqra jew dok jew jirrexta stajġi. L-iktar ħaġa ħseb li tinteressani hekk fil-mod ta' poeżija l-kuntrast fej hemm kuntrast qawwi bejn film u tagħmel film mal-poeżija. Għalija hemm differenza kbira. Għax fej ġo film tista' jew kwalunkwe short film, kwalunkwe ħaġa tista' dawwar viżwal, jew tibda mill-viżwal, jew tibda minn script viżiv. Għall-poeżija ma tistax, trid tibda bil-fors mill-poeżija. Ovvjament trid tiffoka kif għattajt inti fil-poeżija biss allura hija totalment dinja oħra li hija. Mod ta' kif tista' xija. Ngħaddu għall-poeżiji. Kiet trid tibda inti? Mela, jien minn ħadija ħan id-diskuti l-Viktor Fenek, Adrian ħaj id-diskuti l-Maria Greganado. Nissa għunaddu għall-slajd li jimes. L-ħanat jien huma impressjonijiet, jiġifieri huma il-kummenti tiegħi huma limitati ħafna f'dan is-sens, huma impressjonijiet kemm nieħdu dewqa biex naraw il-potenzjal tal-poeżiji li għandna. Ma nħossi li għandi nillimithom billi naqrom f'dettall sejjed, għalhekk qed nirreferi għall-kummenti tiegħi bħala impressjonijiet. Ħankun qed nħares iktar lej il-lingwa bħala l-materja prima. Sewwa. Rachel? Il-format li ħanimxi miegħu għal kull poeżija huwa li ħanaqra, mbagħad niddiskutija fuq, mbagħad nagħlaq billi nagħtiha daqsxejn kuntest u x'kitbiet oħra dak li jkun jista' jirreferi għalihom biex jifhem aħjar biex jinterpreta aħjar dik il poeżija. Fuq għoljiet tingli.
mitoloġiku labex fuq l-oljiet tingli, mifrut mit-tewdin u t-twerdin tas-seklu 20, nistħajlu ħrafa minn elf lejl u wieħed. Il-qamar ximitarra bla maqbad, kamp nar imqareb jixxabbad fuq olja, ħampina l-lubina timbex iskiet. Max-xefaq blati mitħna wara mitħna tar-riħ. Il-bot f'modija s-serre bejn ħitan tas-sejjieħ, ħmar, bidwi, karretun. F'dal ta' Malta antika. The industrial deadlock continued today. Nitfi r-radju kull ħoss jgħib u ninża minn fuqi s-seklu tar-rejb. Għalissa ħanimxi vers vers. Li interessani li jibda b'dikjarazzjoni u li hawnhekk il-kelma dingli qed jużaha kważi kważi bħala aġġettiv għal dawn l-għoljiet. Sewwa, mhux isem ta' post u aġġettiv, mela il-post sar l-atmosfera stess tal-poeżija. Il-vers li jmiss. Għażilt il-kelma mifrut minħabba li mit-tieni vers, mit-tieni u tielet versi jibda jifret bej ambjent u ieħor, bej l-ambjent dingli, l-ambjent li huwa fdal ta' Malta antika u l-ambjent iktar kontemporanju, l-ambjent iktar viċin tagħna. Dan il-kontrast narawh sa mill-ewwel vers, sa mill-ewwel versi, kif ukoll bejn is-seklu 20 u referenza għall-Iljili 40, sewwa l-ħrejjef tal-Iljili 40. Hawnhekk ġibdi l-aktar l-attenzjoni huma l-kelmiet imqareb u timbex, għaw dis-sens ta' flirting kważi kważi bej l-elementi tal-bniedem, il-kampnar, il-qampina, elementi mibnija mill-bniedem u l-ambjent, għaw armonija bejn dak li ħoloq il-bniedem u l-ambjent. Hawnhekk din hija l-parti romantika tal-poeżija fl-opinjoni tiegħi. Di ħanifmu aħjar meta niddiskuti daqsxejn iktar l-istruttura ġenerali tal-poeżija. Rachel? Hawnhekk jikkonkludi din il-parti romantika sewwa. Donnu dak kollu li qal qabel fl-slide ta' qabel kien definizzjoni ta' Malta antika l-Viktor Fenek. Malta antika l-Viktor Fenek hija l-Malta tal-ħmar, tal-bidwi, tal-karrettun, il-Malta tal-kampnari, ecc. Ecc. Hawnhekk jerġa' lura għas-seklu 20. U jgħid li ħajinża r-rejb, ħajinża dil-greediness, tal-elementi minn fuq. Ħanaddu għal slide oħra. Mela, sibt traduzzjoni ta' din il-poeżija fl-antoloġija Malta The New Poetry. U naħseb traduzzjoni f'dal-każ tgħinna aħjar sabiex nifmu sabiex nagħtu iktar kuntest lill-poeżija nfisha. Speċjalment meta nibdew ninnutaw xi bidliet. Li rid ngħid u li mhux ċert it-traduzzjoni ta' min hija kiex ta' Mario Azzopardi, wieħed mill-edituri tal-ġabra jew ta' Francis Eber jew ta' Viktor Fenek innifsu. Kważi ċertament ta' Viktor Fenek għax hu jħobb ħafna drabi. Jittraduċi lilu nnifsu? F'tal-każ però it-traduzzjoni ma nafx kemm ħa taqdina għax hemm bidliet li naħseb meta titraduċihom f'viżwal ħajkunu differenti. Per eżempju, din hija tendenza anki ta' Daniel Massa li meta jitraduċi l-poeżiji tiegħu jagħmel li jrid biha u jitbiegħed minnha fil-verità. Viktor Fenek naħseb jagħmel l-istess. U eżempju tajjeb ta' dan naħseb huwa l-aħħar vers innifsu. Nħossi li l-aħħar vers huwa ħafna iktar metaforiku fil-Malti, per eżempju, meta tqablu mal-vers bl-Ingliż. Infatti jekk nistgħu nerġgħu jekk imorru waħda lura. L-aħħar vers jagħlab dan il-mod. U ninża minn fuqi s-seklu tar-rejb. Għandek l-idea tal-libsa li qed titnezza, mentri fl-Ingliż inħoss il-huwa daqsxejn iktar litterali. Sewwa. Forsi jiċċara daqsxejn iktar dak li kellna fil-verżjoni Maltija, imma jonqos daqsxejn iktar mill-metafora. Hemm drabi oħra fej il-verżjoni Ingliża tgħinha għax tikkwalifika aħjar dak li jgħid bil-Malti. Sewwa fej fil-Malti għandu skiet, f'dal każ jagħmilha fairy piece.
Mela unja kħet jikwalifika ħjar il-tip ta' skiet. Mux skiet ta' xaġa li għada t-mut. Ma' huwa skiet iktar fertili. Huwa skiet ta' paċi, ta' jena. Nistgħu ngħaddu għal iktar osservazzjonijiet. Eħe, kif diġa qed dil-verżjoni bl-Ingliż jaf ma taqdunniex f'każ ta' sottotitli minħabba daw id-differenzi li jagħmlu differenza anke fil-viżwal tal-film tal-poeżija. Iktar kmieni semgħitilkom l-istruttura ġenerali tal-poeżija. Għandna l-kelma seklu li jesa qed torbot il-poeżija kollha. Kif ukoll il-preżent sewwa, is-seklu 20 jissemma fil-bidu, is-seklu tat-tewdin u t-twerdin, u lura lejn l-aħħar jerġa' iġibna lejn il-preżent billi jirreferi għall-azzjonijiet industrijali, għar-radju, eċetera, eċetera. U għandna dan is-sens ta' ċikliċità li jaf fil-viżwali mbagħad fil-film tal-poeżija tkun teknika sabiħa ħafna meta titħaddem. Hemm da sens ta' ċikliċità fil-poeżija illi qed iddur madwar dan is-sens romantiku. Sewwa, bdejna bil-preżent, bil-għada tal-lum il-ġurnata, bit-tewdin u t-twerdin. Għaddejna sabiex naħsbu daqsxejn iktar fuq il-fdal ta' din Malta antika u nerġgħu lura għas-seklu 20. Hawnhekk niżżilt xi kidbiet li jistgħu jagħtuna kuntest aħjar għal din il-poeżija. U ma kidbiet li ċof moħħi jina jinnu naqra l-poeżija, jinnu nanalizza, ma għax nidħol wis fid-dettal fihom. L-ewwel qed naħseb il-kidbiet ta' Victor Fenech stess jgħinuna sabiex nifhmu aħjar l-atmosfera li joħloq f'din il-poeżija. Fosthom il-kidbiet li għandu f'analiżi 70 li hija l-pubblikazzjoni li minnu ittieħdet din il-poeżija. Kif ukoll il-pubblikazzjoni Malta The New Poetry fejn insibu traduzzjoni għal din il-poeżija. Ġewni f'moħħi wkoll mill-letteratura in ġenerali bil-Malti ġewni f'moħħi wkoll Francis Haber minħabba l-ambjentazzjoni f'ħadd dingli u naħseb jagħmel sens li naraw ukoll kif awturi oħra tal-istess perjodu ppreżentaw l-istess ambjent għax jafu jixħtu dwal oħra fuq il-poeżija nfisha. U ftakart ukoll f'novella ta' Emmanuel Mifsud, kapitlu wieħed, tinsaf kimika. Essenzjalment Emmanuel li jagħmel huwa li jippreżenta kidba romantika mill-bidu sal-aħħar ħlifa l-aħħar ħames linji. Fl-aħħar ħames linji jdaħħal telefonata bejn żewġ persuni bi kliem goff bejniethom u juri li il-paragrafi kollha ta' qabel, il-paġni kollha ta' qabel li kienu tematika romantika u ma fl-aħħar mill-aħħar ħrafu. U mal-ewwel daqqa tajn, mal-ewwel impressjoni, il-poeżija ta' Victor Fenech fakritni ftin in-novella ta' Emmanuel. Hemm imbagħad l-Elf Lejlu wieħed li riċentament ġie tradott ukoll għal Malti. Sewwa, li tajjeb ta' tuħ daqqa tajn għax jixħed dawl fuq il-poeżija ta' Victor Fenech stess. Jienu naqra laqatni wkoll dal-vers. M'għax nidħol fid-dettall, ma nafx ma tkellimx ma' Victor Fenech innifsu, allura ma nafx jekk kienx qed jirreferi għal xi azzjoni industrijali partikolari, imma min jiddeċidi, jekk hawn min jiddeċidi li jaħdem fuq din il-poeżija, jaf jagħmel sens li jikkonferma ma' Victor Fenech kienx qed jirreferi għal xi azzjoni partikolari. Jien qed nassumi li qed jirreferi għal azzjonijiet li kienu qed isseħħu fis-snin 60 minħabba li din il-poeżija sa fejna fien deret għall-ewwel darba fl-1970. Sewwa. L-antoloġija li deret fih kienet ippubblikata fl-1970. Ovvjament imbagħad hemm gazzetti kodba tal-istejjer li jixħtu ktar dawl fuq il-bidliet soċjali ta' dak iż-żmien, kif ukoll Victor Fenech, kif għalejn naħseb l-awturi stess, il-poeti stess għandhom ikunu sors eccellenti, speċjalment l-għadhom magħna, la nistgħu inkellmuhom u għandna aċċess għalihom. Ma nafx hemm xi kummenti fuq l-ewwel poeżija qabel ma nibda t-tieni. Tal-aħħar Oliver fil-ġini kienet jgħid li kemm
kemm inżid. Għax fakkartni meta referejt għal Francis Xavier u ħaddingli, Oliver Frigeri dan l-aħħar kienet jgħid li speċi x'influwenza kbira kellu Francis Xavier fuq il-ġenerazzjoni kollha tal-poeti moderni, tal-kittieba moderni, influwenza kbira ħafna. U kienet jgħid li jekk niftakar so għalli li kien ix-xut tiegħu Francis Xavier. Ix-xut tat-tieġ. Din hija l-poezija li jmiss ta' Viktor Fenek. Kif qed taraw hija poe proza li huwa magħruf ħafna għalija. Vjaġġ. Hemm gżira sigrieta li xi darba qatt nilħaqha, hemm gżira misterjuża li xi darba qatt nara. Tal-vjaġġ ġewwieni jidermu se jaqtaqat. Żejt u skwalli l-baħar issa jofruħ issa ċatt. Jiżarrad biċċa biċċa drapp il-qluħ marwiefen orsi s-sielet jittanta jagħti l-qux. Fis-saħar sti dritt tar-rotta jinnaqdef ir-riħ jinbotta. U l-gżira tal-misterju tidher teħdel tiċkien tikber bħal miraġġ taġġel titnikker. Ilhom jidru ċpar is-siġar fuq ix-xatt. Imma l-gżira l-bogħod il-bogħod ma tasal qatt. Fuq l-għoljiet tal-ġibs bajdana ftar fis-sur, pagota fjamma sewda tiġu tmur. Hemm gżira sigrieta li xi darba qatt nilħaqha. Hemm gżira misterjuża li xi darba qatt nara. Essenzjalment li ħanamel sewa qatt ta' violenza fuq il-kitba ta' Viktor Fenek. Għar-raġunijiet sabiex nifhmu aħjar ir-ritmi tagħha, l-importanza tal-ħoss. Qabad il-poezija bħala proza essenzjalment samta f'versi. Samta skont kif der li l-aħjar, jiġifieri jaf ma taqblux, jaf tqassim differenti. Imma naħseb hekk nistgħu napprezzaw aħjar il-poe proza bħala poezija. Nistgħu napprezzaw aħjar il-parti poe iktar milli nifhmu biss il-parti proza mill-ġeneru. Rachel? Għas-samta l-għonet skont ir-rima, użajt ir-rima bħala għajnuna sabiex nqassam dil-poe proza f'poezija. Qed naraw kelmiet bħal qatt u ċatt, nilħaqgħu nara mhix eżattament rima perfetta, imma it-tnejn jispiċċaw bl-istess suffiss allura użajthom bħala indikazzjoni wkoll. Rotta jinbotta tikber titnikker. Però m'hemmx biss ir-rima li hija ta' għajnuna sabiex napprezzaw dil-poezija wkoll bħala appuntu poezija. Hemm ukoll it-tul tal-versi u fl-istajd li jmiss dan nistgħu naraw ħenka b'mod viżiv. Kif il-mod kif jalterna bejn vers u ieħor. Grazzi. Għaliex għamilt dal-att violenti fuq Fenek, dal-att indiċenti fuq Fenek. Essenzjalment għax naħseb li huwa importanti li meta tinqara l-poeżija fil-filmat, fil-film tal-poeżija, ikun hemm attenzjoni speċjali lil-ħoss. Jista' jaqra l-poet għan-nifsu, ma jekk ma jaqrax il-poet għan-nifsu. Huwa importanti ħafna li min jaqra ikun konxju ta' dal-lob kollu li għaddej f'din il-biċċa kitba f'din il-poe proza. Hawnhekk immarkajt ftit kelmiet li ġibdu li daqsxejn l-attenzjoni. L-għonna dan huwa vjaġġ ġewwieni. Jiġifieri ma nimmaġinax illi l-gżira hija Malta f'dal-każ. Minkejja li dik forsi hija l-iktar konnessjoni ovvja li tiġina. Mela dan huwa vjaġġ ġewwieni. Il-kelma skwalli nassumi li rid ifisser biha skwallidu, tal-qas il-kelma skwalli ma sibtix fid-dizzjonarji li fittixt fihom. Laqtitni wkoll il-kelma pagoda, ma dwar dik niġi iktar tard. Ninnotaw illi anke f'dil-poeżija għandna ċikliċità. F'dal-każ b'mod ovvju ħafna permezz tar-repetizzjoni, qabadlek l-istess żewġ sentenzi u jirrepetihom fl-aħħar. U naħseb din iċ-ċikliċità
jaff tati kontributi sbieħ, kontributi estetikament sbieħ lill-filmat tal-poezija. Ovvjament jien m'iniex direttur artistiku fuq livell viżiv, jiġifieri assolutament mhux ħanindaħal fuq dak il-lat, sempliċement qiegħed nissuġġerixxi. Eħe, x'inhi pagoda? Essenzjalment huwa post Buddhist ta' qima fil-Vjetnam u l-Kambodja. Żewġ postijiet li Viktor Fenek kien konxju sew tax qed jiġri fihom. Il-pagoda hija kwalunkwe post ta' qima mhux neċessarjament post Buddhist. Hija binja li evolviet mill-istupa li huma speċi ta' oqbra jew relikwari. Interessanti li hemm di tradizzjoni li minħabba li jiġbdu s-sajjetti minħabba t-tul tagħhom hemm dawn il-konnessjonijiet li hemm dal-għajdut li jiġbdu wkoll id-demoni. U huma mibnija bil-fart bod numbers. X'kitbiet oħra ġewni f'moħħi jien u naqra dil-poeżija? Ftakart fil-gżira fil-letteratura Maltija, speċjalment tal-epoka ta' Viktor Fenek, fejn ħafna drabi il-kittiba tar-romanzi ta' kizmin jippreżentaw il-karattru qed jaħrab minn Malta. F'dan il-każ, però, il-poeta jisaq lejn il-gżira, jersaq lejha, jixtieq isib port, mhux qed jaħrab mill-gżira. Ftakart ukoll fisri preġaw saru velenużi, skużawni tal-izbal, ta' Eliks Bellaġera, fejn ukoll għandna protagonist li qed joqrob lejn il-gżira permezz tal-baħar. Kif ukoll f'novella oħra ta' Eliks Bellaġera, il-gżira hemm ċajpra, minħabba l-idea ta' gżira u l-idea ta' ċpar ukoll. Dak bħala tematika, bħala suġġett tal-poezija. Fil-każ tal-ġeneru, naħseb jekk hawn min ħajaddatta din il-poezija ta' min jaqra il-ġeneru tal-poeproza, primarjament tal-Tamira ta' Viktor Fenek, għandu wkoll poeproza trodotta fil-ktieb Spring Rain Winter Blues. Ma nafx għandu x'oħrajn, fil-każ Sangral. Grazzi. Nassum li wara, għandi dik l-impressjoni. Spring Rain Winter Blues ma mandiċ, ma stajċ narax, jiġifieri ma nafx jekk hemm traduzzjoni ta' din il-poeżija fih. Jista' jkun li għandu traduzzjoni fija. Hemm ukoll Mario Azzopardi li ġieli esperimenta b'ġeneri simili. Mbagħad hemm ovvjament ir-rakkont ta' San Pawl li ġie Malta u seba ħudala. Xi punti oħra li ħsibt fihom? L-għonet, il-gżira kien jisima Malta fil-każ ta' din il-poezija, jien ma naħsibx minħabba li jgħid li huwa vjaġġ intern. Ra suspetti għajju li il-gżira hawnhekk qed tirrappreżenta affarijiet oħra ferm iktar profondi milli sempliċement art twelidu. Nara kuntrast ukoll bejn il-Paradise Lost ħafna drabi bħala kultura aħna jiddispeċina għal dak li tlifna sewwa. Però b'kuntrast għal din il-kultura, Viktor Fenek qed jippreżenta l-Promised Land, l-art imwieda. Mhux qed jiddispeċi għal dak li tilef, imma qed ifittex li jasal x'imkien. Sewwa mhux qed jitbiegħet minn dak li tilef, imma qed iħares il-qudiem il fej ħajasal. Ma jasal x'hemmhekk jgħid illi qatt ma mieħat intlaħaq din l-art, però hemm din l-logħba. Hemm xi kummenti fuq il-poeżija? Naħseb li skwall li suspetta li hija skwall bl-Ingliż. Aw maltempata fuq il-baħar. Għax hu jgħid żejt, il-baħar żejt u l-baħar skwall. Jien meta qrajta ma ġietniex frasi ma mbagħad. Jien għall-akwalina. Akwalina fit. Aha, le nissuspetta li influenza tal-Ingliż fuq Viktor li tiġri sikwiet. Li hemm kuntrast il-ħin kollu fejn, ġifieri kemm fil-kliem, kemm fil-qagħda tal-vjaġġ, li fehim minnhom jgħidlek li qiegħed li drab qed jiċċarad biċċa biċċa, mbagħad wara ftit jgħidlek jiena naqdef urrih jinbotta, isu fil-favurih, fil-kontrih. Appartih dawk li hemm tidher teħdel, tiġ kien tikber. Isu kontinwament hemm anke mbagħad wara hemm l-abjad il-ġibż bajdana u l-fjemma sewda. Isu l-ħin kollu hemm kontinwament dan il-kontrast il-ħin kollu.
l-ħar poezija minna ħatijaj, ċe ta' Viktor Fenek. Kos di xita, kos kif sabtet f'daqqa din xita, kif baran f'daqqa dan ir-riħ. Ftit ilu konna ta' xurxin, immel l-isleg sbulek astan, u int għattusa f'studija xuftejk ħnejjit ċirasa fit-bissima bellusija. U mellistek f'imkejjen privati u tħakt u bkejt u tnejt u għetli bizzejet u għetli kompli. U skirna u tirna imreza tlajjajna fadajjar pistaċċa feli itajjar. Imbat minn imkien minn kull imkien baram goff irrifnu, ix-xita sabtet saf fuq saf u ħassejtni bħal wieħed li xira fiż-żejjed fuq xifer il-baħħ. Mela, ħajsa lejn it-titlu. L-ewwel net għandna diġà elementi kollokjali fiha, ġifieri hemm sens ta' familjarità. Il-kos jgħidilna dix-xita flok din ix-xita. Hemm l-esklamazzjoni wkoll. U anke fil-ħsejjes tat-titlu stess donu qed jantiċipa uħud mill-iktar ħsejjes komuni tal-poeżija. Nistgħu ngħaddu għall-slide li jmiss. Hawnhekk fil-każ tal-poeżija deċidejt li nifoka daqsxejn iktar fuq il-ħoss fi iktar dettall. Impressjonanti l-ammont ta' kelmiet doppji illi juża Viktor Fenek hawnhekk. Minn barra daw l-ittri doppji, skużawni, rrid ngħid ittri mhux kelmiet. Minn barra daw l-ittri doppji għandna wkoll lob ieħor bil-ħsejjes. Fatti fl-slide li jmiss, immarkajt uħut minn daw l-alliterazzjonijiet. Il-kes, il-feb, mod partikolari. Li laqatni wkoll kif jibda b'kelmiet ta' ftit sillabi, però mbagħad il-kelmiet jikkumplikaw ruhom. Sewwa, jibda b'dak li huwa elementari letteralment f'dan il-każ, jibda bix-xita, bir-rieħ, mhu mbagħad jibdew deħlin l-emozzjonijiet. Sewwa, ngħaddu għal-livell iktar ikkumplikat. U dan huwa riflessa anke fil-lingwa, jibda b'kelmiet monosillabiċi, b'kelmiet qosra ħafna, b'kelmiet elementari immens, mbagħad jgħaddi għall-kelmiet iktar ikkuluriti. U da ħsejjes donnhom huma interzjati f'xulxin. Kważi kważi għandna bit-silla ta' ħsejjes li qed jaħdmu jiltaqgħu flimkien. Nista' nerġa' nara l-slajd ta' qabel. U l-aħħar punt fuq il-lob bil-ħsejjes u li għandna xi rima għalkemm din mhijiex daqshekk komuni. Alright? Hawnhekk immarkajt xi kelmiet illi juru sens ta' immedjatezza wkoll. Sabtet f'daqqa baran f'daqqa ftit ilu. Min imkien, sewwa dar-rieħ li ġie minn imkien, u naħseb li l-immedjatezza importanti ħafna li tinżamm meta niġu biex ninterpretawha b'media oħra. Hemm ukoll is-sens ta' fatalità u jħalli ħall-aħħar biex id-daqqa jkun tajilek żgur. Nerġgħu niltaqgħu mas-sens ta' ċikliċità li rajna fl-ewwel żewġ poeżiji. Għandna x-xita u r-rieħ fil-bidunet, sewwa l-iksieħ, il-bruda, u nerġgħu bir-riefnu x-xita fl-aħħar net. U fin-nofs idaħħlilna idaħħal l-elementi iktar sħan biex nibqgħu biex nortu mat-temperaturi. Ta' xurxin, titmellis, il-fsiet. Mela anke f'dil poeżija qed naraw di ċikliċità li tqajna magħha f'poeżiji oħra ta' Fenek. Hemm ukoll użu ta' sensi. U ninnotaw ukoll li l-użu ta' sensi jikkonċidi mal-parti tal-poeżija fejn hemmhekk juża l-iktar is-sens ta' komfort sewwa. Fejn hemm iktar bruda, hemm pratikament sens wieħed huwa sens tal-ħass, sens tal-kesħa. Sewwa. Ħarsa ta' malajr lej l-istrofi, strofa. Nibdew bħażda. Sewwa, b'sens ta' esklamazzjoni, ma' wkoll riflessjoni le. Dik il-kos
qed tagħtina ċans nirrifletti. Fit-tieni strofa sa sejt hemmx nostalġija. Naħobba li ħafna drabi l-passat nurbtuh ma' elementi nostalġiċi. Jien ma naħsibx għax dan li ġara huwa ta' ftit ilu. Sewwa allura iktar joħroġ is-sens ta' immedjatezza. Laqatni wkoll ir-repetizzjoni tal-verbi fil-passat. U hemm insistenza li fuqhom dawn il-verbi, il-ħin kolli jgħid u. Kull darba tirrikorri lejn il-memorja, lejn dawn l-azzjonijiet li issa għaddew. Rachel? Fil-raba strofa ikompli b'tin l-enfasi fuq il-verbi u mbagħad jerġa' lura fl-aħħar ftit għall-punt tat-tluq. So nerġgħu niltaqgħu ma' din iċ-ċikliċità. Mela, żewġ mistoqsijiet fuq xi taħsbu daqsxejn, x'tip ta' atmosfera għandna, x'ambjent, x'burdata qed jippreżenta għandna. Xi sorsi lejn xi jistgħu jduru, meta qrajt il-poeżija l-pubblikazzjoni li ġew f'moħħi huma. Eħe, anzi, ma rnex li x'insib minn fejn hija meħuda din il-poeżija, ma nafx taf xejn. Ftakart ukoll fil-ħajki ta' Viktor Fenek. Ir-raġuni li Viktor Fenek jorbot ħafna l-ħajki tiegħu mal-elementi u jaf għandu xi ħajki fuq ix-xita li jistgħu jikkontribwixxu għall-atmosfera ta' din il-poeżija. Ta' min dak li jkun jara wkoll kif ix-xita hija ppreżentata fl-letteratura oħra bil-Malti jew l-Lin, kif it-tmiem ta' relazzjoni hija ppreżentata wkoll fl-letteratura bil-Malti. Niftakar ktu kol f'niftakar minħabba li naħseb kull fejn nisimgħu l-kelma Bach, pratikant kulħadd jiftakar f'dik il-poeżija. Ftakart ukoll f'daqqet ix-xita ta' Ken Shekluna u kollha raġunijiet ovvji. Sew qatt nitkellmu fuq films tal-poeżija, f'dar każ huwa film li huwa poetiku ħafna iva, u ix-xita hija protagonist. U dir-riflessjoni ridt nagħmilha wkoll fuq il-poeżija ta' Viktor Fenek. Kważi ix-xita hija protagonista hawnhekk, ħafna iktar mit-tfajla jew mill-persuna li telqitu. Is-sens ta' temporalità xi ħaġa li tgħaddi malajr le, ta' mument li għaddew bl-ebda mod ma tista' iġġibu lura. Għandna iżbul qasta' li jissuġġerixxi xi ftit jew wisq ambjent xemxile. Allura hemm dik il-possibilità ta' kuntrasti anke li semmit Claudia aktar kmieni. Eħe, punt li qed ngħaddi li l-mara hija ppreżentata b'mod passiva ħafna, le ma tagħmel xejn, dajem issa jkun magħha ma hi ma tagħmel xejn. U l-logħba bil-filmat jaf tkun li jkun hemm inverżjoni ta' din il-ħaġa. Ma nafx forsi qed inkun qed nindaħal wisq fis-suġġerimenti tiegħi. Ma l-azzjoniet qed isiru fuqha, le? L-unika darba li titkellem li hemm id-diskors dirett hija l-mara. Huwa meta titkellem il-mara u tuża l-kmant. Le, osservazzjoni li ma ditlix, vera, vera. Jaff. Ok, hemm potenzjal fejn tinterpretaw qed tara, jiġifieri viżwalment hemm xalata sħiħa. Xi ssir fuq dak il-livell. Il-lingwa hija ridotta ħafna hawnhekk. Xuftejk ngħid xi rasa, pratikament lista ta' nomi li imqiegħda kif inhuma mqiegħda fil-poeżija jissuġġerixxu sintassi bħal xuftejk huma ħnejjiet lewn xi rasa, pereżempju. Jaf hemm interpretazzjoni oħra wkoll. Impressjonani wkoll l-insistenza kbira illi hemm fuq ix-xuftejn. Bil-kuluri li jsemmi wkoll ix-xuftejn b'mod dirett ukoll. Naħseb dawk huma l-punti li ridt nagħmel fuq il-poeżija wkoll. Ma nafx hemm xi kumenti oħra. Jien strettament l-ġejja mid-dinja tal-film u laqas tal-letteratura fil-verità xi fukajt fuq il-lingwistika fl-istudji tiegħi. Allura
dejjem il-periklu sa ċertu punt li nħares lejn il-poeziji minn lenti morfoloġika. Imma fl-istess waqt naħseb jista' jkun spunt interessanti, ġifieri tista' terġa' turina kos di xita. Fil-morfoloġija n-nomi f'da sensu jew jistgħu jkunu iktar statiċi mill-verbi li anki f'definizzjoni nozzjonali n-nomi huma isem ta' xi ħaġa, l-verbi huma qed tagħmel xi ħaġa, qed nirriduċiha ħafna. U fl-ewwel parti u fl-aħħar parti fil-fatt naraw konċentrazzjoni ta' nomi. Fil-parti tan-nofs fejn għandna l-verbi tkejt ngħid. Għalija mek hemm element ta' kontrast li jista' jislef ruħu għal spunt fil-film f'da' sens. U xi ħaġa li bqajt naħseb fiha hija wkoll l-elementi tan-natura li miżawdin bihom daw il-poeziji. U kemmu faċli li dak li jkun isu jaqaf in-nazba li jkun litterali. Ħaniqaf sem għax jien stess irid naħseb iktar fuqha u minix ħanamel il-films imma naħseb huwa periklu sa ċertu punt li nistgħu naqgħu fih. Dik tal-kmant. Dok. Ejġe. Iċċekkjajta li jista' jkun kwartett? M'għandix. Ok. Kwartett għandi fotokopja. Nissuspetta li hija poezija tal-bidu għax. Nissuspetta li hija poezija minn tal-bidu. Ġieli anki Oliver Friġiri kiteb. Le? Imma lej il-bidu nas ikolli ngħid. Lej il-bidu jkolli ngħid. Għax kien żmien meta anki Oliver Friġiri immaġinaw kien qed jisperimenta bil-poezija. Eja nejdu daċxie jose, speċi daċxie imqarbam għanqla għajdela li trid. Daċxie privata biex nuża. Mela, il-poeziji ta' Maria Greganato li jażel Manuel huma pjuttost osra, però kif qed taraw, naħseb li għamel l-istess ħaġa fil-kas ta' Viktor Fenek huma viżivi ħafna, għandhom ħafna element ta' viżiv, insomma, l-poezija dejjem ikollha tagħu, naħseb dawn huma żewġ poeti li jużaw ħafna ġbijat, huma ħafna inqas filosofiċi fis-sens astratt tal-kelma, ħafna iktar filosofiċi permezz ta' xbijat. Jiena preparajt inqas analiżi fil-verità minn kit din hija polarità. Kien hemm tifel minsuċ mir-rawa tal-baħar, imnaqqax bil-fidda tal-qamar. Kien hemm xwejħa maġuna mill-ħamrija tal-art, imdeba mir-raġġi tax-xemx. U kif setgħu jiltaqgħu, jinħabbu, jingħaqdu, jekk mhux fil-ħolm l-ħlom tien. Nerġa' naqra. Polarità. Kien hemm tifel minsuċ mir-rawa tal-baħar, imnaqqax bil-fidda tal-qamar. Kien hemm xwejħa maġuna mill-ħamrija tal-art. Imdeba mir-raġġi tax-xemx. U kif setgħu jiltaqgħu? Jinħabbu, jingħaqdu, jekk mhux fil-ħolm l-ħlom tien. Daw ma nisu ftit kummenti, ftit riflessjonijiet tiegħi, speċi hawnhekk naħseb fil-poeziji ta' Maria Greganato anke fil-poeziji ta' Viktor Fenek kif kienet juri, speċi għandek il-mażija tal-poeziji, mill-maġija. Hemm loġika li hija differenti mill-loġika normali li naħsbu fuqha, li naħsbu biha, li nqdew biha. U hija loġika li tikkrea hija poezija, hija lingwa, hija mod ta' kif tħares lejn l-affarijiet, mod kif iġġarra fil-ħajja li huwa alternattiv għal mod kif normalment inġarbu l-ħajja. Hija loġika ġdida. Normalment,
speċi ma tistax tinseċ mir-rawa, tinseċ tifed mir-rawa tal-baħar. Imma din il-poezija, dawn it-tliet poezija ta' Marija li huma marqin sew fil-metafora. B'xi mod xorta huma versi illi aħna għan użad il-kelma ftit riduttiva, nifmuhom, speċi minn kejja li qed juża lingwa, minn kejja li Marija qed tuża lingwa li hija lingwa li aħna m'aħniex imdorrin biha, li hija differenti mil-lingwa normali, aħna meta niktbu artiklu jew niktbu komponiment jew meta konna tfal, kienu jagħmlu għalina jekk ma nkunux ċari diretti nispjegaw ruħna sew nimxu mal-idjoma stabbilita tal-lingwa eċetera, l-poet jagħmlu eżattament bil-maqlub. U xorta nifmuhom u anzi nifmu lilin minn dak li kieku nistgħu nifmu li kieku lingwa hija normali hemm idur. U Marija tagħmel festa biha din. Imma tagħmel festa biha mhux biss għax qed tieħu gost tilab bil-kliem, imma għax hemm esperjenzi illi kieku ma tinqedix bil-metafora ma tistax twassalhomna. Għalhekk tinqeda bil-metafora, għax il-metafora tagħtiha u tagħtina l-possibilità li naraw affarijiet oħrajn. U ħafna minn dawn l-affarijiet oħrajn li naraw m'hemmx mod ieħor kif titkellem fuqhom jekk mhux bil-metafora. Hemm dal-film li jiena fissat fih inna l-inkors l-università dwar metafora. U hemm dal-film li jiena fissat fuq u li huwa lecture dwar metafora, ma fortunatament jekk tarah ma tindunax li huwek, biex tantu tajjeb li il-postino ta' Michael Radford, Radford R.A.D. u Massimo Troisi. Ma letteralment dan huwa lezzjoni tal-metafora. U skoprejt, kont skoprejt li fil-fatt huwa film bbażat fuq romanz, il-postino di Neruda, miktub minn kritiku letterarju, Antonio Scarmeta, li huwa kritiku letterarju ċilen. Ma letteralment għandek teorija ta' Aristotli tal-metafora kollha hemm. U ħin minnhom il-parti il-karattru li qed jagħmel ta' Pablo Neruda l-poeta ċilen jgħid speċi meta l-metafora tispjega, meta l-poezija tispjega, issir banali. U jiena nipprova nevita l-banalità. Kif se tispjega dak il-vers li rajna qabel? Li speċi mir-rawa tal-baħar tinseċ tifed. Il-mument li tipprova tispjeg taħt dak il-vers, toqtollu l-maġija u tirrovina speċi kompletament. U hawnhekk speċi qed nitkellem dwar it-tensjoni li semmejt fil-bidu u naħseb illi Marija toħloq ħafna kit kellem ħafna dwar il-kontrasti, ovvjament nistgħu naraw l-istess tip ta' kontrasti fil-poeżija ta' Marija. It-titlu stess ta' dik l-ewwel poeżija li rajna hija polarità speċi. Le? U hemm naħseb jien hemm tensjoni fil-lingwa, fil-ħoss, fix-bijat, fit-tematika, fl-emozzjonijiet, fix-xewqat u l-bqija. Eħu dik it-tensjoni naħseb li tiġbidilna l-attenzjoni jew saħan nsitra ma tħallinix inkunu indifferenti mill-klim. Marija Greganado tinqeda b'ħafna kuntesti, kiet referalihom ukoll fil-każ ta' Viktor Fenek. Hemm ħafna intertestwalità fix-xogħol tagħha anki f'termini viżivi. Ġiblek ċerti x-xeni, mux f'dil poezija partikolari, ma ġiblek ċerti f'xeni li għanqlu kif ta' batajt idea ta' xeni oħrajn. Slide li mis. Grazzi. Mela, din hija Settembru, tieni poezija, di pratikament m'għandix kummenti fuqha u lanqas ta' warajha. Għadda s-sajf, is-sajf li xorobni, is-sajf li nixxifni, is-sajf li ħaraqni. U waslet warajh il-ħarifa, mhux kif kont stennejta, bħala l-bidu tax-xitwa. Iżda biss bħala tmiem, tmiem is-sajf.
poezija naħseb kif trid tkun poezija li tgħidlek ħafna imma xorta iġġiegħlek tarġa' taqra. Ma tħallikx bit-toma li speċi ma qaltlek xejn jew qaltlek ftit wies, imma fl-istess ħin bix-xoqqa jew aħjar bil-ħtieġa li tarġa' taqra. Għadda s-sajf. Is-sajf li xorobni, is-sajf li nixxifni, is-sajf li ħaraqni. U waslet warajh il-ħarifa, mhux kif kont stennejta, bħala l-bidu tax-xitwa, iżda biss bħala tmiem. Tmiem is-sajf. Naturalment nafu li mhux qed titkellem dwar l-istaġuni. Jew li qed titkellem dwar l-istaġuni imma mhux biss. Nafu wkoll qed tuża l-anafora hemmhekk fil-bidu fl-ewwel strofa, u dik l-anafora qisha d-daqqa wara l-oħra. Hekk vera id-daqqiet tat-turment jitturmentawk, jitturturawk dawk it-tlett versi li jibdew bl-istess kelma jew kelmiet. U mbagħad għandha l-alliterazzjoni hemmhekk wasalt warajh. Slightly miss, Rachel, jekk joġbok. Jien se jaħtilhom speċi l-kuntrast, se jaħtilhom l-istaġuni metaforiċi. Din naturalment hija wieħed minn dawk il-kuntesti antiki li nitkellmu fuq, tradizzjonalment il-poezija, l-letteratura, l-films jinqdew bl-istaġuni bħala metafori. L-aħħar poezija hija din, din poezija magħrufa ta' Marija jisimha Relazzjoni. U hawnhekk ukoll bħal ma jagħmlu n-numru ta' poeti, Albert Marshall jagħmilha ħafna fil-poezija tiegħu, imma naħseb il-ġenerazzjoni ta' snin 60 tagħmilha sikwieddin. Tinqeda bil-lingwaġġ ta' tfal, bil-lob ta' tfal biex titkellem dwar it-tiġrib tal-ħajja, insomma tal-kbar. Relazzjoni. All-ewwel kull ma labna onġi onġi onġella. U wara ftit id fit dawra durella. Is-sisda loba noli li aktarx ma tintem qatt. Sabiħa dil-poezija m'iniex ċert għall-film hix qasira wis jiena. Dak id-dubju li ġieni meta kont qed narhom daw it-tliet poeżiji speċjalment ikolli ngħid din. Ma din toffri naħseb ħafna possibilitajiet viżivi, ħafna. U naħseb li film ikollu inevitabbilment jinterpreta dik id-dawra durella. Għax. Mela, ikun interessanti li nitkellmu ftit dwar din il-logħba. Longi Onġi Onġella, li hija logħba ta' tfal, però għandha ħafna konnotazzjonijiet marbutin mar-relazzjonijiet, mar-relazzjonijiet ta' mħabba, mal-ġuvni li ġi, mar-raġel li ġi, mat-tfajliet li qed jistennew, żomm, eċetera. U dawra durella mbagħad issir ma nafx, il-konsumazzjoni tar-relazzjoni, l-att ta' mħabba, s-sess, il-seħer. Il-relazzjoni li tidħol f'ċirku ta' mħabba forsi u anki ta' passjoni. U fl-istess ħin dik li tfit li hija delikata ħafna. Okej, jien naħseb li pratikament daqshekk.